Ħaż-Żabbar sellem lill-vittmi tal-Valkin il-memorja ta' din il-ġrajja traġika li laqtet lil din il-belt eżatt 50 sena ilu. Kien fl-14 Ottubru tal-1975 meta pajjiżna esperjenza wieħed mill-ar inċidenti fis-settur tal-avjazzjoni wara li ajruplan ta' tip Valkin Bomber sploda fl-ajru fuq it-toroq Żabbarin. Din it-traċedja kienet waslet biex mietu 6 persuni, 5 li kienu membri tal-ekwipaġġ u mara Żabbarija. Dan fil-waqt li madwar 20 persuna oħra kienu ndarbu meta partijiet mill-ajruplan waqgħu fi triq is-santwarju. Bosta Żabbarin li dak iż-żmien kienu tfal jirrakkontaw dak li seħħa l-ħabta tas-sija u nofs ta' wara nofsinhar fejn spikka l-paniku quddiem għajnejhom. Buħut jisqu li l-ħoss kien wieħed trement donnu terremot u oħrajn jirringrazzjaw lill-Alla li baqgħu ħajjin. Il-bdot tal-ajruplan Valkin kien prova jagħmel inżul fl-ajruport madankollu kienu żviluppaw ħsarat. Fil-fatt l-ajruplan kien beda jbattal il-fjuwil il barra mix-xajra u sploda ftit tal-ħin wara l-bdot kien iddeċida li jkompli tajjar l-ajruplan biex jagħmel inżul ta' emerġenza. Illum il-ġurnata wieħed għadu jista' jara u jaqra dak li seħħ fl-1975 fil-Mużew tas-Santwarju f'Ħaż-Żabbar fejn hemm ukoll eżebiti f'dalijiet tal-ajruplan. It-tlieta tfakkar dan il-50 anniversarju permezz ta' ċerimonja kommemorattiva fil-post fejn iġġarra fl-ajruplan bil-qofol intlaħaq permezz ta' flypast fuq triq is-santwarju. Imbagħad iċ-ċerimonja ġiet fit-tmiema b'qudiesa konċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Knisja Arċipretali.